Għamilt kumment għaliex il-Viċi Prim Ministru ftit tal-ġranet ilu bħala Ministru tas-Saħħa beda konsultazzjoni pubblika wkoll fuq il-palliative care, fuq il-kura paljattiva tal-nies li jkunu qegħdin jimirdu bil-kanser. U hija xi ħaġa sabiħa ta' min ifaħħar. Ma rridu nawguraw minn hawnhekk li din il-konsultazzjoni pubblika il-ħsieb tagħha ikun li naraw li anke f'dak l-istadju daqshekk ta' tbatija il-ħajja tibqa' valur ewlieni, tibqa' l-primat ta' xirridu insalvaw. U mhux nispiċċaw ngħidu li għaliex it-tarbija noqtluha u niċċettaw li noqtluha qas insejħula tarbija fil-ġuf imma ngħidula fetu bl-iskuża li m'hemmx raġuni. L-embrjun neqirduh għaliex huwa embrjun m'hemmx raġuni. Neqirduh għax missa twaġġa. Il-fetu neqirduh għax m'hemmx tbatija. U bl-istess mod ikun hawn min jirraġuna. U nispera li ma jkunx hawn min jirraġuna hekk. U nisperaw ukoll li din il-konsultazzjoni pubblika ma bdietx bil-ħsieb li l-karrottu ewlieni tagħha fl-aħħar ikun li xi ħadd joħroġ bl-idea tal-ewtanasja. U l-bieraħ kellna l-problema tal-abbort u l-ewtanasja qiegħda wara l-bieb u sa tkun riżultat ta' xi proposta ta' xi ħadd, riżultat ta' din il-konsultazzjoni pubblika. U allura minn hawn qegħdin nilqgħu minn issa. U nawguraw li jkollna suċċess f'din il-konsultazzjoni pubblika. Imma kif qegħdin ikollna miktubaw ejjew ma nwedux il-mewt bħala soluzzjoni anka għal min qed ibati f'dak l-istadju tal-kanser, għaliex għall-abbort jista' jkun hawn min jgħid le għas-sentiment favur it-tarbija fil-ġuf. Imma meta tara bniedem qiegħed ibati, faċli li jkollna min jgħid imma mdaqshekk tbatija ejjew noffru l-mewt bħala soluzzjoni ta' dik id-tbatija. U ħbib tiegħi hawn niftħu mill-ewwel id-diskussjoni. Din hi l-kultura tal-mewt. Il-kultura tal-mewt hi eżitt żgħażagħ. it-tagħlim li qegħdin tirċievu intom bħalissa tru anke l-midja tagħna. Li lilkom qed tgħidilkom il-bniedem sa fejn huwa bniedem u sakemm jibqa' bniedem. Qed tgħidilkom li d-dinja il-bniedem meta jgħaddi żmien produttiv tiegħu għandha xi twarbu għax ta ma jibqax produttiv ħajispiċċa spiża fuq id-dinja allura m'għandix iktar bżonnu. Però tinsawx li dak li qegħdin titgħallmu lid-dinja x'inhi tgħid huma nies li qegħdin jgħidu x'qegħdin titgħallmu intom. Però għandna min qed jgħallimkom kif lill-bniedem niżnaturawh mill-umanità tiegħu, mid-dinjità tiegħu. U allura għandna soċjetà fejn qegħdin naraw politika li qed berrem f'moħħna d-diżumanizzazzjoni. Qiegħda terrinna il-ħsieb fuq id-dinjità tiegħi u tiegħek. Id-dinjità ta' dawk kollha li mietu bit-terremot. Id-dinjità ta' dawk kollha li qegħdin jisfaw vittmi tal-gwerra. Id-dinjità ta' dawk li qegħdin jisfaw vittmi ta' traċedji li naraw f'dan il-pajjiż. Id-dinjità ta' dawn iż-żgħażagħ li qegħdin jaqtaw qalbhom mill-ġejjieni anke ta' dan il-pajjiż u jridu jistudjaw imbagħad jitilqu f'pajjiż ieħor ma jibqgħux f'Malta. Id-dinjità tat-tarbija fil-ġuf li bħala soluzzjoni għal problemi tal-ġenituri għax forsi ma ġietx ħina, forsi għax il-ġenituri ma jistgħux ilaħqu mal-ispiża. Allura il-loġika ta' din il-politika liberali